L-avukati ta' Jorgen Fenech ġew meħlusa minn attentat ta' tixħim fil-konfront ta' ġurnalista tat-Times of Malta wara il-Maġistrat qalet li l-Avukat Ġenerali ma kienx indika t-tip ta' tixħim rilevanti għal dan il-każ. Dan ħareġ meta tnejn filgħodu ngħatat sentenza fil-konfront tal-avukati Gianluca Caruana Karen u Charles Mercia fil-proċeduri rriżultaw minn attentat biex jgħaddu mijiet ta' euro lill-ġurnalist Ivan Martin fit-tmiem laqgħa fl-uffiċċju tagħhom fil-Belt Valletta. Martin kien qal fil-qorti li fit-tmiem il-laqgħa ta' 20 minuta fil-Belt Valletta f'Novembru tal-2020, Caruana Karen għadda flus kontanti valur ta' 500 euro. Caruana Karen kien ammezza li kien offruti din is-somma u li l-offerta saret biss għax qatt qabel ma kien iffaċċa ġurnalist. Madankollu meta tagħti s-sentenza l-qorti preżeduta mill-Maġistrat Natasha Galea Xiberras osservat li għalkemm iż-żewġ avukati kienu ġew akkużati b'tixħim attiv u l-kumpilazzjoni tal-provi kienet tikkonċerna dak ir-reat, l-Avukat Ġenerali kienet indikat dispożizzjoni oħra tal-liġi. Għalhekk il-każ kien spiċċa waqa' u l-akkużati spiċċaw inħelsu propju minħabba dan l-iżball proċedurali. Intant fi sqarrija l-Aqda Repubblika qalet li huwa inaċċettabbli li f'pajjiż demokratiku u ċivilizzat jiġri dak li ġara f'din il-kawża u għalhekk sejħet tar-riżenja tal-Avukat Ġenerali u jekk din ma tirriżenjax għandha titneħħa.